Ir-rappreżentanza tal-Partit Nazzjonalista fil-Qala lanqas kienet ħarset l-interessi tal-qalin u biex il-ħondoq ma jiġix żviluppat. Saħansitra kunsill lokali b'maġġoranza nazzjonalista kien favur l-iżvilupp f'ħondoq u ma oġġezzjonax u li tinbena lukanda lussuża ta' 5-star deluxe fil-bajja ta' Ħondoq ir-Rumien. Il-Gazzetta Kulħadd analizzat fatti dokumentati fejn il-Kunsill Lokali Nazzjonalista tal-Qala kien spiċċar tira l-oġġezzjonijiet tiegħu għal żvilupp f'Ħondoq ir-Rumien u kien aċċetta l-iżvilupp. Fl-2006 meta Gvern Nazzjonalista permessa l-eks Ministru għall-Ambjent George Policino kien biddel il-pjan lokali biex fuq art verġni f'Ħondoq seta' jsir żvilupp għal skop turistiku u marittimu. F'dik l-istess sena l-Kunsill Lokali tal-Qala immexxi b'maġġoranza nazzjonalista kien argumenta favur l-iżvilupp f'Ħondoq. Dak iż-żmien il-Kunsill kien immexxi mis-Sindku Nazzjonalista Paul Buttigieg li inċidentalment iġor l-istess isem ta' Paul Buttigieg, is-Sindku Laburista li għadu jmexxi l-Kunsill tal-Qala u għamel iżjed minn 20 sena jiġġieled b'mod konsistenti kontra l-iżvilupp f'Ħondoq. Din tal-aħħar kienet u baqgħet il-pożizzjoni konsistenti tal-Partit Laburista li dejjem argumenta favur Ħondoq ħieles u issa Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela qed jimplementa miżura tal-Manifest Malta Flimkien biex f'Ħondoq ma jsir żvilupp u allura qed ireġġa' d-deċiżjoni li qatt ma kellha tittieħed favur Ħondoq. F'sottomissjoni li kien bagħat il-Kunsill Lokali Nazzjonalista tal-Qala taħt it-tmexxija tas-Sindku kienu saru xi oġġezzjonijiet fuq punti marbuta ma' żvilupp iżda l-Partit Nazzjonalista fil-Qala kien argumenta favur l-iżvilupp u qal li jaqbel mal-iżvilupp tal-lukanda 5-star deluxe. Dwar il-lukanda kien inkiteb li Josien Vassallo tal-Mepa, il-Kunsill Lokali qala għalkemm jaqbel mal-bini tal-lukanda xorta inħossu li kif spjegat aktar qabel din għandha tiċċekken b'dikjarazzjoni ċara li l-Kunsill Nazzjonalista fil-Qala ma kienx kontra li fuq art u diżett f'Ħondoq isir żvilupp. Dan kien intqal fit-18 ta' Awwissu 2006, xahar wara li Gvern Nazzjonalista kien biddel il-pjan lokali. 4 snin biss qabel permezz ta' Gvern Nazzjonalista u bis-seta' mogħtija lilu, il-President ta' Malta dak iż-żmien Guido De Marco ta' medda ta' art ta' kważi 45,000 metru kwadru lill-kumpanija li ridet tiżviluppa Ħondoq u lil Patrijiet Agostinjani li kellhom l-art f'idejhom sa minn żmien il-kavallieri u li ħadu l-flus mingħand l-iżviluppaturi biex dawn jiffabbrikaw l-art ta' Ħondoq. Il-Gvern Nazzjonalista ta' Edi Fenek Adami ta' dik l-art lil privat għaliex fi kliem il-President De Marco ma kienx hemm iktar ħtieġa li din l-art tinsam mal-pubbliku. Ftit jiem wara eżatt, jiġifieri f'Lulju tal-2002, daħlet applikazzjoni għal żvilupp b'6 volumi fejn il-case officer ta' dak iż-żmien il-Mepa dam ma 3 xhur jaqra. Dak kien evidentament każ ċar fejn il-pjan biex Ħondoq jiġi mibni kien ilu jitħammel. Issa jirriżulta li lanqas ir-rappreżentanza lokali li kellu l-Partit Nazzjonalista ma kienet iddefendiet l-interessi tal-qalin. Fost oħrajn spiċċaw taw ruhom fidejn l-interessi tal-iżviluppaturi.